F'din ir-rokna se nlaqgħukom mal-awtriċi Eleanor Patch li bl-għajnuna tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu ħarġet il-ktieb Inħobb Indoq. Il-ktieb Inħobb Indoq ġie idejat mill-imħabba li għandi jiena lejn il-mużika, lejn is-sfin, lejn l-arti kollha, l-talenti kollha. U meta kont nagħlem bir-Żebbuġa konna tim ta' 3 persuni fej konna niddiskutu x'interessi jista' jkollhom it-tfal u x'affarijiet nistgħu nagħmlu biex inħajruhom iktar jaqraw. U minn hemm taqqat kollox ma kollox u ħarġet din l-idea li noħolqu kotba li ma jkunux fittizji. Huwa mirat għat-tfal li għadhom jibdew fil-qari. Issa meta ngħidu għadhom jibdew ma jfissirx li qegħdin year one, skont il-livell. Jekk inti għandek tfal li qegħdin year one u jafu jaqrawh tajjeb, jekk inti ħatibda taqrah ma' tfal li huma naqri kbar, il-probabilità huwa li mhux se jdejjaqhom għaliex mhuwiex fittizju. Allura it-tfal ma jħassuhomx ridikoli li qegħdin jaqraw xi ħaġa li hija wisq taż-żgħar għalihom xi storja. Jista' jkunu year 5, jiena kelli tfal fil-5 sena li ma kinux jafu jaqraw u bdejna naqraw b'kotba bħal dawn. Meta ġejna biex naqraw ċertu stejjer li kienu fittizji, bdew jiddejqu. Allura bdejt inħoss il-bżonn li jkun hawn affarijiet iktar li bbażati fuq realtà li fil-fatti dan laqqas huwa storja, dan huwa ktieb li qed juri l-istrumenti mużikali u l-membri tal-familja. Dan il-ktieb huwa parti mit-tieni fażi tal-qari. Għalija l-qari naqsmu qabel kellna checklist, issa naqsmu kif taqbad tgħid l-ewwel jibdew jaqraw daw il-kotba repetittivi ħafna, imbagħad tibda żżidilhom daqsxejn il-kliem biex huma jibdew jarfu l-ewwel ittra, jispellu u mhux sempliċement iħarsu lejn l-istampa u jippruvaw jaqtaw x'inhi l-kelma. Hemm xi mistoqsijiet li jgħinu li t-tfal jaħsbu ftit bħal pereżempju x'mużika tħobb tisma'. Inti ħaġġel it-tifel jieqaf jaħseb x'mużika iħobb jisma' jew x'mużika tħobb tisma' jekk inhi tifla. Ġieli smajt lil xi ħadd idoqq, mhux kulħadd ikollu x-xorti li forsi mar f'teatru ma' banda jew xi strumenti oħra forsi marna l-belt u rajna xi ħadd idoqq xi ħaġa, nippruvaw niftakru u naraw minn dik il-memorja xi joħroġ. Il-Wordle hija logħba divertenti u edukattiva li splodiet fil-popolarità, tant li llum anke bil-sinna nsibu verżjonijiet differenti tagħha. Michael Pulis ħoloq l-ewwel verżjoni Maltija. F'din ir-rokna huwa jaqsam magħna xi riflessjonijiet dwar din il-logħba. Wordle hija logħba fejn tista' timmaġina li xi ħadd qabad dizzjonarju bil-Malti u għażel kelma ma qallek x'inhi. U inti qed tipprova taqta' dik il-kelma x'kienet. U inti tipprova taqta' billi tipprova kliem oħrajn bil-Malti stess. U skont kemm tkun viċin imbagħad, pereżempju jekk jgħidlek inti tagħmel attentat jgħidlek eħe, mhix l-istess kelma imma l-answer u l-attentat tiegħek it-tnejn għandhom A fit-tieni post. Allura inti jkollok daw it-tip ta' hints u tkun tista' tasal aktar qrib ta' x'inhi l-kelma. U għandek 6 attentati sakemm taqta' l-kelma x'inhi. Pereżempju kieku r-risposta kienet warda u inti għamilt attentat dawra taf li għandek il-littra W, imma jgħidlek għandek il-W tajta ma mhux qiegħda f'posta. Jgħidlek għandek il-A tajta imma forsi mhux qiegħda f'posta. Dik it-tip ta' ħsieb.
L-għan ta' dil-logħba fil-verità huma biex tilab u tieħu pjaċir, però fl-istess ħin imbagħad hemm lan minn taħt li wieħed jitgħallem aktar fuq il-Malti. Jitgħallem kliem li forsi ma kienx jaf u anke forsi l-ortografija tagħhom. Ħtieġa fil-verità ġiet minn x'imkien sempliċi ħafna x'kont qed nilgħab il-verżjoni bl-Ingliż u xtaqt nilgħab il-verżjoni bil-Malti u sibt li ma kienx hemm waħda. Allura rajt kif għamiltu waħda bil-Malti. Il-proċess tal-iżvilupp kien pjuttost qasir għaliex l-idea kienet diġà hemmhekk. U fl-istess ħin użajt xogħol ta' ħadd ieħor fejn id-dizzjonarju użajt is-servizz magħmul mill-ġabra u fi ftit ijiem il-logħba kienet kompluta. Il-logħba wkoll hija magħmula bi struttura jgħidulha open source, allura min ikun jixtieq jikkontribwixxi għall-logħba jista' kemm jikkuntattjani fuq l-internet jikkontribwixxi l-idea tiegħu u jekk nara li kollox huwa tajjeb tiġi fis-sit tidher pubblikament. ċerti features ġifieri kienu frott il-komunità li xtaqgħu jaħdmu fuqha wkoll. Għalkemm il-kunċett huwa sempliċi, huwa b'saħħtu ħafna u huwa versatili, tant li hawn verżjoni differenti anke bil-Malti stess. Mhux hekk biss, imma tista' ssibha f'kwalunkwe area li tixtieq. Hemm wordle tal-matematika, hemm tal-ġeografija, hemm tal-plejers tal-futbol, fuq kull aspett tista' ssib verżjoni tajba għalik. Naħseb importanti li l-Malti taraħ minn lenti differenti forsi, minn lenti ta' pjaċir qed tilgħab u qed tieħu logħba. Jiġifieri dak li jkun mhux dejjem jara l-logħba bl-Ingliż biss, jara l-logħba bil-Malti. U fl-istess ħin naħseb meta tilgħab logħba bil-Malti kif semmejt qed titgħallem fl-istess ħin għax ikun hemm ċerti kliem li ma smajthomx qabel forsi u tkun qed tiġġedded il-vokabularju tiegħek. Għalkemm Alfred Buttigieg huwa magħruf l-aktar għall-kitba ta' drammi, huwa jikteb ukoll il-proża, fosthom Gezzu u dik il-qtajra, kitbiet kontroversjali li saħansitra waslu għaċ-ċensura. Gezzu huwa jiena ddiskrivih bħala ħrafa għall-kbar. Huwa ktieb qasir, isu novella żgħira, storja qasira ħanejdu hekk, dwar brimba li twildet differenti bil-brimb l-oħra u kienet differenti wkoll minn insetti oħra. Kemm fil-ġisem ħanejdu hekk u kemm fl-ispirtu tagħha. Kienet ix-xogħol għalkemm insejjaħlu ħrafa huwa eżistenzjalist ħafna, ġifieri jikkwestjonja ħafna l-ħajja u t-tifsira tiegħu u ħafna filosofiku wkoll. Hija dinja ta' insetti f'din ir-roqa ħamrija kelli l-ispirazzjoni l-ewwel snin li bdejt nagħllem kont nagħllem ħaltarxin primarja. U ħdej klassi tiegħi kien hemm ġnien mal-iskola u dak il-ġnien ispirani biex nikteb dan ix-xogħol ħanejdu hekk. Tiskanta f'din roqa ħamrija id-dinja ta' insetti kif tkun u anke mill-lat ekoloġiku meta tara l-qerda li ssir mingħajr biss ħadd ma jħoss xejn, hija daqsxejn traġedja ħanejdu hekk. Huwa vjaġġ għal din il-brimba u tgħaddi tiltaqa' ma' insetti differenti li jirrappreżentaw bnedmin ukoll. Li għandu sabiħ huwa miktub Malti sabiħ ħafna, Malti poetiku. Jiġifieri dak iż-żmien kont nagħmel ġranet anke biex insib il-kelma l-iktar adattata fih. Jiġifieri dom 3 snin nikbu u kull ma hu twil 10,000 kelma. Aħna il-bnedmin għandna tendenza li nirromantiċizzaw ħafna. It-tqala, ommijiet li jkunu tqal, ir-relazzjonijiet bejn l-omm u t-tarbija u jirrid nirribella kontri dik, irrid
inneħħi dik l-idea ta' romantiċiżmu minna. Allura ħriġ b'daw l-24 silta l-idea li t-tarbija jimpurta biss minn nfisha u mill-eżistenza tagħha u mis-survival tagħha. U għalhekk da kollu ħriġtu f'daw l-24 silta kif qedlek, u daw is-siltiet ivarjaw minn siltiet violenti għal siltiet egoistiċi, umoristiċi, ċiniċi, filosofiċi, jiġifieri hemm ħafna profondità fihom u forsi kultant teneri wkoll. Dwar iċ-ċensura naħseb dak iż-żmien kont daqsxejn naïv jiena u dak li ktibt għalija ma kien xejn, met ngħid xejn, ma għamiltux biex nixxokkja jew biex nitkessaħ, hija espressjoni li ħassejt jiena. Fil-fatt kien ipprintjat mod differenti ħafna, that was handwritten u għandek daw id-doodles, pinġijiet żgħar miegħu mal-ktieb. U naħseb jien ġiet ċensurat minħabba l-vjolenza ta' din it-tarbija għax hija totalment ma tikkonformax mal-ideat romantiċi li għandna tagħha. ċertu lingwaġġ li użajt mhux wisq. Imma naħseb l-ar waħda kienet li kelli silta minnhom talba lil Madonna tal-ħlas. Imma talbet jagħmilha it-tarbija li qed jgħid żommi tgħid fuqha li ma jiġrila xejn ħalli noħroġ qawwi sħiħ jiena. Jiġifieri minn dak l-att. U fi għamilt li xbija tal-Madonna f'din is-santa, fil-fatt kienet l-iniku waħda li hija printed text, l-oħrajn kollha handwritten. U naħseb dawk it-tlet fatturi kienu li ġibbenjat il-ktieb milli jinbih. Id-Dipartiment tal-Malti fi ħdan il-Fakultà tal-Arti fl-Università imexxi bosta teżijiet u proġetti oħra ta' riċerka. Sabiex ir-riċerka tasal fidejn aktar nies, id-Dipartiment joħroġ ir-rivista Riċerkaturi li tagħtina dewqa ċkejkna tax-xogħol li jkun għaddej bejn l-ixkafef tal-Melitenzja. Fid-Dipartiment tal-Malti jsiru numru ta' teżijiet, jiġifieri l-istudenti meta jaslu fit-tielet sena tagħhom tal-degree tal-BA sewwa, tal-BA Unuri ngħidulu, jagħmlu teżi, ġifieri jiktbu bħal ktieb żgħir biex niftehmu dwar suġġett partikolari. Normalment ikun dwar jew qasam li għandu x'jaqsam mal-lingwistika, jew qasam li għandu x'jaqsam mal-letteratura. Ġifieri jew qasam li għandu x'jaqsam mal-istudju tal-lingwa, kif tifhem il-lingwa, aspetti tal-grammatika, il-kliem, il-vokabularju u affarijiet bħal dawn, jew inkella xi ħaġa li għandha x'taqsam mal-fera tal-letteratura, ġifieri dwar xi xogħlijiet letterarji, dwar xi teoriji tal-kritika letterarja applikati għall-istudju tal-Malti u l-bqija. U d-Dipartiment tal-Malti jagħti importanza kbira lil dawn it-teżijiet li jsiru. Ta' kull sena ikun hemm teżijiet li jispikkaw minħabba li jkunu tajbin ħafna fil-kwalità tagħhom u d-Dipartiment li jagħmel huwa li jagħżel fost l-aqwa xogħlijiet li jkunu ġew ippreżentati f'dik is-sena u jitlob lill-istudenti isarfu dak il-ktieb, dik it-teżi isarfuha f'artiklu qasir. U nippubblikawhom f'din ir-rivista li jisimha Riċerkaturi. Jisimha hekk din hija spiċċ ta' logħba bil-kliem għax dawn huma riċerkaturi żgħar, nies li jirriċerkaw, imma wkoll hija logħba fuq il-fatt li aħna ngħidu r-riċerkaturi, turi li eċetera. Lan jew l-għanijiet anzi ta' din ir-rivista huma tlieta. Ġifieri l-ewwel nett ix-xewqa li dik il-ħafna riċerka sewwa dak l-erf li jkun hemm miġbur f'dawk il-kodba li jsiru ma jibqax maħżun fuq xkaffa imma jinfetaħ għall-pubbliku sewwa u artiklu l-ewwel nett huwa jsarlu dak li jkun forsi jagħmel iktar il-qalb biex jaqrah u barra minn hekk jiġi aċċessibbli għax it-teżijiet kif nafu jkunu maħżunin fil-librerija mhux kulħadd ikollu forsi l-opportunità li jmur il-librerija joqgħod iqalleb teżi sħiħa. It-tieni għan huwa li l-istudenti stess
jagħtihom spinta, jħeġġiġhom biex jaħdmu bis-serjetà ħalli għadha pitada x-xogħol tagħhom jintgħażel biex ikun fost dawk l-artikli li mbagħad jiġu inklużi fir-rivista ta' dik is-sena partikolari. U t-tielet raġuni hi li nixtiequ ħafna nħeġġu l-idjoma akademika bil-Malti, ġifieri għandna kitbiet bil-Malti sewa akademiċi bil-Malti, ftit li xejn insibu, ftit li xejn għandna rivisti akademiċi bil-Malti. U x-xewqa allura jew il-ħsiebu li tal-inqas ikollna jew nibdew b'artikli xjentifiċi fl-aħħar mill-aħrek ikunu miktubin bil-Malti. Idealment għadha pitada mbagħad ikollna xogħlijiet oħrajn li jkollna kitbiet fejn fin dwar il-mediċina, dwar l-arkitettura, dwar is-soċjoloġija u dwar oqsma oħrajn bil-Malti. Imma huwa xieraq li bħala Dipartiment tal-Malti aħna ninvestu f'dawk il-ħafna żgħażagħ li għamlu xogħol tajjeb ħafna. U allura ħsibna li noħolqu din ir-rivista li dak li jkun jista' jew jikseb kopja tagħha mid-Dipartiment tal-Malti, inkella jista' jidħol fil-portal tad-Dipartiment Malti.mt, jidħol fit-taqsima teżijiet u mbagħad hemmhekk jara il-rokna li jisimha appuntu riċerkaturi u hemmhekk ikun hemm l-artikli kollha li jkunu ġew preżentati sena b'sena din organizzati bi snin. F'din il-paġna dak li jkun jista' anke jfittex tema partikolari fejn naf jiena, dak li jkun jista' jfittex għall-argument Dunkarmi u Oliver Friġġieri u jara x'teżijiet saru dwar dawk il-personaġġi jew xi aspett tal-grammatika fejn naf jiena, x'għad jixtieq ifittex dwar id-diminutivi fil-Malti pereżempju, jew dwar vokabularju marbut ma' qasam partikolari. Din ir-rivista ħarġet l-ewwel darba fl-2019, jiġifieri fiha l-artikli ta' dawk l-istudenti li ppreżentaw it-teżi tagħhom is-sena ta' qabel, sewwa ġifieri bdiet minn dawk l-istudenti li spiċċaw il-baċċellerat fl-2018. U noħorġuha ta' kull sena. Blan li nħeġġu iktar riċerka dwar il-Malti u li niċċelebraw l-isforzi u l-kisbiet ta' dawn iż-żgħażagħ li tant iħobbu li sienna. Naddu l-ħin qudiem screen, iżda fl-imoddi konna naddu l-ħin mod ieħor, fost l-oħrajn permezz ta' tqabbil. It-tim tagħna ltaqa' ma' Janika Xkembri Fava sabiex jitgħallem dwar it-tqabbil bħala mezz ta' divertiment u mogħdija ta' żmien. It-taqbil tal-mogħdija ta' żmien huwa ġeneru wiesa' ħafna saħansitra xi protagonisti ewlenin ta' tradizzjoni orali bħal Guido Lanfranco. F'dan il-qasam jinkludu minn taqbil tal-lob ta' tfal sa taqbiliet oħra ta' mogħdija ta' żmien tal-adulti u oħrajn. Hemm taqbiliet tal-mogħdija ta' żmien kemm ta' tfal u anke tal-adulti li m'għandhom l-ebda sens imma nħolqu biex dak li jkun sempliċement jieħu gost il-sen kliem ir-rimat imma li ma jagħmilx sens. Pereżempju din it-taqbila. Pizzi pizzi kaldaro, eppepija eppepo, billi gaġġa ġikċifu. Trevor Zara li għaddi li xi taqbiliet li jiftakar minn tfulitu, stqar li din it-taqbila kienet tintuża waqt il-lob ta' tfal biex jieħdu gost il-isnu kliem li ma jagħmilx sens. Kien hemm min qalli wkoll li din kienet isservi ta' logħba bis-swaba simili ta' pizzi pizzi kanna. U kien hemm oħrajn li qaluli li din kienu jgħiduha l-adulti sempliċiment għall-mogħdija ta' żmien. Hemm diversi tipi ta' taqbil għall-mogħdija ta' żmien. Hemm taqbil interessanti li kienu jiddelettaw bih Bormla, fejn semgħu l-aktar Angelo Dougal li fir-rivista l-Imnara jsejjaħlu taqbila Bormliża. Bħal dan l-eżempju popolari sew. It-tina buskuttina, il-mużbieħ irid il-ftila, il-ftila mhux mużbieħ, minnu ikraħ mhux sabiħ. Is-sabiħ mhuwiex ikraħ, l-għaref mhuwiex iblaħ, l-iblaħ mhuwiex għaref u l-friket mhux imaref. L-imaref mhumiex friket, l-imqajjem mhuwiex rieqet, ir-rieqet mhuwiex imqajjem u l-ħbula mhumiex ktajjen, il-ktajjen mhumiex ħbula, werqa mhijiex żbula, żbula mhijiex werqa u r-rada mhijiex berqa,
Il-berqa mhijiex rada, illum mhuwiex għada, għada mhux illum, u t-tazza mhix fliexkun, il-fliexkun mhux tazza, familja mhijiex razza, razza mhux familja, tralla lila tralla la, ħanorqotu nistrieħ ħalli għada nqum sabiħ, ħanorqotu nirpoża ħalli għada nikol moża. Mbagħad hawn min ikompli għamme bil-ħoss tal-moża. Kien jingħat l-aktar biex iderril dak li jkun mix-xogħol, monotonu, ngħidu aħna waqt it-tħaddim tal-argnu fit-tarzna biex jiddaħħal xi bastiment fil-baċir. Fost oħrajn duga li semmi li kien hemm Leli Qasa, il-Bronk, Bormlis li kien gwab għal dan it-taqbil. Kien jingħat ukoll waqt ix-xogħol tal-brim ukoll dan it-taqbil tal-brim tas-sigarri minħabba li mill-ġdid kien xogħol monotonu. Waqt it-taqbil ġieli kienu jkunu waħedhom imma ħafna drabi kienu jkunu tnejn u jkunu għassa ta' xulxin għal ma jkun qed jintqal ħalli la jitfixklu u lanqas jirrepetu ruhom. Fil-Faddugal fir-rivista L-Imnara jagħti diversi eżempji ta' taqbil la Bormliża li sema. Fost l-oħrajn hemm eżempji ta' taqbil tal-modija ta' żmien li jintuża biex propju dak li jkun vera jgħaddi żmien b'ħadd ieħor u fl-istess ħin u kien qed jgħaddi ftit mill-ħin tiegħu. Ngħidu aħna xi nies qaluli u jiena ġieli smajthom ukoll li hemm lista sħiħa ta' taqbil skont id-ditta tal-karozzi jew xi drabi anke abbinati ma' kunjomijiet jew prodotti partikolari biex jizzikaw lil dak li jkun għal diversi raġunijiet. Kif jidher f'dawn l-eżempji? Fanta biex tiskanta, Kini twaqqa l-bini, Pepsi biex tkun seksi. Ġużigat f'intervista li għamiltlu josserva li f'pajjiż maħkum minn skrupli u ċensura għal medda konsiderevoli ta' żmien, ċerti sezzjonijiet tal-popolazzjoni Maltija bħat-tfal fl-iskola li jkunu waslu fl-adolescenza kienu jagħtuha taqbiliet vulgari bħal dawn li sikwiet kellhom siltiet donnom bla sens, versi li bħal li